L-14 ta' April jibqa' markat bħala jum storiku għal Malta. Jum fejn pajjiżna approva liġi li mhux biss bidlet il-ħajja ta' dawk li laqtithom direttament, iżda bidlet ukoll il-perċezzjoni ta' Malta bħala pajjiż konservattiv u mwaħħal fil-ħsibijiet tal-imoddi. Il-liġi tal-Unjoni Ċivili approvata mill-Parlament fl-14 ta' April 2014 tibqa' is-simbolu ta' bidla fit-tmexxija tal-pajjiż. Bidla li rad gvern progressiv li fehem li kienu meħtieġa bidliet radikali f'diversi oqsma. Minn April 2014 kien hemm 92 unjoni ċivili fejn koppji tal-istess sess kellhom ir-rabta tagħhom rikonoxxuta. Kien hemm ukoll 14 żwieġ internazzjonali li kien rikonoxxut. Il-liġi tagħti dritt ta' adozzjoni minn koppji tal-istess sess u sa issa hemm biss koppja waħda li qed tkun ikkunsidrata għall-adozzjoni filwaqt li ebda koppja ma adottat. Iżda il-liġi tal-Unjoni Ċivili ma kinitx l-uniku bidla li kien hemm minn meta fl-2013 kien elett il-gvern ta' Joseph Muscat. Inbidlet ukoll il-liġi li tara ir-rikonoxximent ta' persuni trans skont il-ġeneru tagħhom mingħajr il-ħtieġa ta' operazzjoni u minn dawn kien hemm 45 persuna. Filwaqt li wara battalja sħiħa fil-Qorti Ewropea minn Joe Cassar li l-gvern preċedenti ta' Laurence Gonzi u Simon Busuttil mariti ċedi b'xejn, l-amministrazzjoni preżenti daħlet ukoll il-liġi li tagħti permess lil persuni trans jiżżewġu lis-sieħeb jew sieħba tagħhom. Sa issa kien hemm 2 minn dawn iż-żwiġijiet. Dawn huma r-realtajiet ta' għexieren ta' individwi li affettwaw b'mod pożittiv ukoll il-mijiet jekk mhux eluf ta' qraba tagħhom li tbissmu meta raw lil min jiġi minnhom jingħata dak li hu tiegħu bid-dritt.